Il-gwerra ma tintemx mal-esperjenza militari, iżda l-ħafna tkompli tidwi fil-ħajja anki wara l-kisba lura tal-libertà f'pajjiżhom. Kliem li qalilna Mark James, eks-soldat u veteran tal-gwerra fl-Iraq li għal snin saħ xogħlu kien fuq il-front line fl-invażjoni fl-Iraq. Spjegalna kif għas-soldati bħal dawk li nfakru kull sena f'okkażjonijiet bħal Remembrance Day, il-gwerra propja tiġi wara li jtem xogħlu fuq il-front. Il-patt ta' dak li jkun wara li joħroġ mis-servizz huwa li żjed diffiċli, jew ħan nitkellem għalija nnifsi. Jiena li żjed ħaġa diffiċli kienet dawn l-aħħar 4 snin 5 li ħriġt. Kienet li ninsetilja, li f'daqqa waħda għandi l-libertà għax dik li għandek hawnhekk f'pajjiż. L-eks-soldat tenna li f'dan il-jum simboliku wieħed għandu jkun konxju mhux biss tal-fatti storiċi, imma jiftaħ għajnejh ukoll għas-simboliżmu tal-preżent li ġor magħha l-famuża Poppy tal-gwerra. Poppy ħarġet mill-ewwel gwerra dinjija, u mbagħad kien hemm it-tieni, u mbagħad kien hemm il-Falklands, u mbagħad ikun hemm l-Iraq, u mbagħad kien hemm l-Afganistan. Il-Poppy hija awareness li dawn l-affarijiet madwarna qegħdin isiru. Lil James kellimnih propju fil-jum simboliku li jkompli mal-famuża Poppy Day fil-11 ta' Novembru sabiex jitfakru l-miljuni ta' mwiet fl-ewwel gwerra dinjija. Jum li niftakru li l-gwerra mhumiex biss dawk tal-1914 jew dik li beda Adolf Hitler fl-1939, iżda realtajiet li ħafna għadhom ibatu llum. Iċ-ċerimonji bdew filgħodu fil-Belt Valletta fejn parata mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta imxiet mid-daħla tal-Belt tal-Konkatedral ta' San Ġwan għal qudiesa tal-okkażjoni fejn fost oħrajn preżenti kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-President Marie-Louise Coleyro Preca. Il-qudiesa tmexxiet mill-Arċisqof Charles Scicluna li tenna l-importanza li b'din iċ-ċerimonja dawk kollha li tilfu ħajjithom għall-libertà tagħna ma jintesewx. Żied jgħid li l-memorja tagħhom tibqa' tgħix fil-membri tal-Forzi Armati li kuljum jaħdmu għas-sigurtà tal-poplu.